Fabian Elliot Garcia Parada ta' 43 sena mill-Kolumbja, residenti ta' Sliema, inżamm arrestat fil-waqt li wieġeb mhux ħati li jissibt qatel lill-eks sieħba tiegħu Sandra Ramirez f'appartament fit-triq George Borg f'ta' Sliema. Huwa tressaq il-qorti l-ħadd wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat tal-Assa Elaine Rizzo. Il-prosekuzzjoni spjegat li għal ħabta tas-6:15 tas-Sibt filgħodu l-imputat daħal l-Assa ta' Sliema b'applikazzjoni ta' traduzzjoni mill-Ispanjol għal Malti fuq il-mobile personali tiegħu fejn kien hemm miktub li kien għadu kemm qatel lill-eks sieħba tiegħu fid-dar tiegħu wara li kellhom argument. Kien hawnhekk li l-pulizija arrestaw lill-imputat fejn kienu stess li provda ċwievet tal-appartament illi fih sar ir-reat. Meta l-pulizija marru fil-post huma sabu katavru ta' mara fuq is-sodda li kien jidher li għala diversi daqqiet ta' arma illi taqta'. Fil-qorti d-difiża ma għamlitx talba għal ħelsien mill-arrest u għalhekk Fabian Elliot Garcia Parada inżamm arrestat. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Kejli Bonit u Ramon Bonit Sladden għall-imputat der ir-rappreżentant tal-għajnuna legali l-avukat Mark Mifsud Kutajjar. Intant huwa mifhum li ġew elevati numru ta' skieken mix-xena ta' dan id-delitt. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw li l-pulizija elevaw numru ta' skieken mill-appartament fejn seħħ id-delitt ta' Sandra Ramirez f'ta' Sliema. Evidenza li qed tiġi eżaminata sabiex ikun determinat x'arma intużat sabiex twettaq dan id-delitt. Kien kmieni s-Sibt filgħodu meta l-allegat qattil daħal fl-Assa ta' Sliema bit-traċċi ta' dem fuqu fejn ta' ruħu bidejhu informa lill-pulizija li kien għadu kif qatel lill-eks sieħba tiegħu, deskritta bħala mara b'qalba tajba u li kienet maħbuba minn kulħadd. Sandra Ramirez kienet ilha numru ta' snin tgħix f'pajjiżna u kienet taħdem f'ħanut tal-ħwejjeġ f'ta' Sliema.